Meta se nindunaw li qed indaħqu n-nisbina. Kien dan kliem Luis Galia, meta fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista kienet jitkellem dwar il-qada fl-istess Partit Nazzjonalista. Luis Galia huwa fdat bir-riformi li suppost kellu jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija, u f'intervista li saritlu, id-diskors reġa' waqa' fuq il-konflitti interni li jeżistu fil-partit. Dal ħafna diskors li kien qed isir fil-kuruturi, fil-irkejjen, fil-gazzetti, fuq is-social media, bejnietna, f'telefonati illi jsiru waqt programmi, ma wasluna imkien ħlief biex iżerżaqna iktar l-isfel. Kien hawn li Luis Galia beda sensiela ta' appelli lejn fazzjonijiet differenti, inkluż dawk li appoġġjaw lill-kap. Nazzjonalisti, kemm se nindumu ma nindunaw? Kemm minnkom taħsbu li qed tagħmlu ġid lill-kap tal-partit jekk intom tużaw kliem illi jweġġa. Luis Galia tkellem dwar nies li jiżbaljaw għax jitkellmu mingħajr ma jaħsbu, bluża ta' sistemi li għadu kit ċans taqbad u tirrispondi. Kien hawn li ddikjara kif fil-Partit Nazzjonalista qed idaħqu n-nisbihom. Meta sa nindunaw li qed indaħqu n-nisbina? Meta sa nindunaw? Iżda s-sitwazzjoni hija iktar serja minn hekk, u Luis Galia wissa li se jkollu juża d-disċiplina. Fejn sa nsibu? Li hemm min qed jagħmel jikkummenta u jgħajjar u jitsika u jattakka li sħabna stess fil-partit bla rażan, dan sa nkellmuh, l-ewwel sa nkellmuh bil-kelma tajba, jekk ma jismax bil-kelma tajba jkollu jisma bil-metodu tad-disċiplina. U minn ma jismax bil-kelma tajba jaf ikollu jaffaċċja għall-ġustizzja, għax Luis Galia anke għand il-pulizija l-estimur. Infakkar li min joħloq fake accounts fuq il-Facebook ikun qiegħed jikser il-liġi u jista' jigref difru mal-pulizija. Fejn sa nibda niltaqa' ma' fake accounts ħa nibda nagħmel ir-rapporti sew lill-pulizija u sew lill-Facebook. Fuż dawk l-aktar magħrufa l-profili folot hemm dawk li appoġġjaw lill-kap Adrien Delija li użawhom biex iwiġbu lill-mewġa ta' nies li bilan li jattakkaw lill-kap ma waqfux jajruh fuq il-medja soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.